23 ta' Lulju, Santa Briġida tal-Isvezja, reliġjuża, għexet bejn l-1303 u l-1373. Santa Briġida twildet fl-Iżvezja minn familja nobli u sinjura ħafna. Missiera kien gvernatur. Tilfet lill-omma meta kellha 12 sena u trabbiet minn sita. Qabel ma qalqet 15, iżżewġet lil Ulf Gurmarson, prinċep li kellu 18 u matul it-28 sena ta' żwieġ ħini tagħhom kellhom 8 tfal li waħda minnhom saret qaddisa, Santa Katarina tal-Isvezja. Fl-1335 Santa Briġida inħadret id-damma prinċipali tar-Reġina Blank, mart ir-Re Manjus II. Fl-1340 wara l-mewt ta' bina żgħir għamlet pellegrinaġġ għall-Knisja ta' Sant Olaf. Fin-Norveġja, meta rritornat fl-Iżvezja ma ħaditx kost bil-ħajja li bdew jgħixu Magnus u Blank u tbithom iżda ma tawx kaqsa. Talbet u qalet permess tħalli il-kariga tagħha biex flimkien ma' żewġa għamlet pellegrinaġġ għal Kampostolla. Fil-vjaġġ lura żewġa marat. Meta wasal pajjiżu iddeċida li jmur jgħix f'monasteru u baqa' hemm sakemm miet fl-1344. Sa minn qabel ma miżewġa, Briġida kienet daħlet terzjarja Franġiskana u kienet qed tgħix ħajja ta' qaddisa. Issa qasmet ġida lill-ulieda u ingħatat għal ħajja aktar ascetika għalkemm baqgħet tgħix fid-dinja. Beda jkollha bosta viżjonijiet u rivelazzjonijiet. Darba waħda wara viżjoni li kellha marret għand ir-Re Manjus u martu u ċanfrithom għal ħajja li kienu qed jgħixu u nidem u bi flusu għen il-monasteru Van Stenna li fih il-qaddisa waqfet l-ordni tas-Salvatur tas-Sorijiet magħrufin bħala Briġitini fl-1346. Fis-sena mqassma 1350 Briġida marret Ruma fejn ħadmet bis-sħiħ qalb il-poplu speċjalment mal-foqra. Irsistiet ħafna biex il-Papa jirritorna f'Ruma minn Avignon iżda x-xewqa tagħha ma seħħitx ħlif 4 snin wara mewta. Kienet magħrufa għal rivelazzjonijiet li kien ikollha u għal profezziji. Fl-1471 Briġida għamlet pellegrinaġġ għall-Art Imqazza flimkien ma' ulieda Karlu, Bergu u Katerina. Matul il-pellegrinaġġ kellha sensiela ta' viżjonijiet tal-ġrajja ta' Ġesu. Ftit xhur wara li waslet lura f'Ruma, saħħitha bdiet tmajna u mietet fit-23 ta' Lulju tas-sena 1373. Ħalliet ħafna opri li fihom kitbet dwar l-esperjenzi mistiċi li kellha. Il-Papa Bonifaċju IX ikkanonizza fl-1391. Hija il-patruna tal-Iżvezja. Hija wkoll flimkien ma' oħrajn patruna tal-Ewropa. Qari minn talb li jingħat li hu ta' Santa Briġida bit-titlu Ħsibijiet fuq Kristus Salvatur. Tkun imbierek mulej tiegħi Ġesu Kristu, li ħabbart il-mewt tiegħek minn qabel, li fl-ikla tal-aħħar qbadt il-ħobs tagħna u b'mod tal-għaġeb ikkonsagrajtu f'ġismek il-għażiż u b'imħabba kbira tajtu lill-Apostli b'tifkira tal-passjoni mqazza tiegħek. Iċċekkint u rejtna l-umiltà kbira tiegħek meta bidejk stess hekk qaddisa u eżis inżilt taħslhom saqajhom. Ġieħ lilek mulej tiegħi Ġesu Kristu li minn ġismek bl-aħtija ħriġt għaraq tad-demm bil-biża' tal-passjoni u l-mewt tiegħek u b'dana kollu temmejt sal-aħħar il-fidwa li rid tagħtina biex b'mod li żjed ċar turina l-imħabba li kellek għal bnedmin. Tkun imbierek mulej tiegħi Ġesu Kristu li ħallejthom jieħduk għand Kajfa, fl-umiltà tiegħek ħallejthom jagħtuk f'idejn Pilatu biex jagħmel ħaq minnek, int li mħallef ta' kulħadd. Glorja lilek mulej tiegħi Ġesu Kristu, għażżeb lih kollu lil qajt meta libsuk il-porpra
edulek fuq rasek kuruna ta' xewk li żjed ibes, besqulek fuq il-wiġġ glorjuż tiegħek, għattewlek għajnejk u b'sabar tal-għaġeb ħallejt li dejn ta' nies ħżiena u bla ħniena isawtuk u jaħqruk fuq ħaddejk u fuq għonqok. Tifħir lilek mulej tiegħi Ġesu Kristu li ħallejthom jorbtuk mal-kolonna, isawtuk u jiqlilu fuqek, joħduk quddiem Pilatu bid-demm iċarċar ma' ġismek u tidher qisek ħaruf bla ħtija. Ġieħ lilek mulej tiegħi Ġesu Kristu li kkundannawk għal-mewt u b'ġisem glorjuż kollu dmija ġarrejt salibek bid-batija fuq spaltek imqazza u ħallejthom iwassluk bil-erra fuq il-Kalvarju, ineżżawk u jsamruk mas-salib. Ġieħ għal dejjem lilek mulej Ġesu Kristu li minkejja d-dwejjaq kbar li kellek tfajt ħarsa ta' tiba, ta' maħabba u umiltà lejn ommok l-għażiża li qatt ma dimbet u qatt ma ridet tagħmel li x'kien dnub u biex tfarraġa fdajta f'idejn id-dixxiplu tiegħek biex jibqa' jħarisha bil-fedeltà. Tkun imbierek għal dejjem mulej tiegħi Ġesu Kristu li x'ħin kont f'taqbida mal-mewt fi ħnina tiegħek wett il-glorja tal-ġenna lil ħallil li dar lejk u bekk imlejt lil midinbin kollha bit-tama tal-maħfra. Tifħir lilek għal dejjem mulej tiegħi Ġesu Kristu għal kull sija ta' mrar u dwejjaq kbar li sofrejt fuq is-salib għalina l-midinbin. Il-ġrieħi tiegħek ġaluk dbati u ġieħ li ma bħalu li nifet u ċarat il-qalb imqazza tiegħek u baqa' dieħel sal-ispirtu ħini tiegħek sakemm qalbek inqasmet, mejjilt rasek u b'umiltà raddejt ruħek f'idejn Alla missierek u bqajt mejjet b'ġismek kiesaħ. Tkun imbierek mulej tiegħi Ġesu Kristu li b'demmek l-għażiż u l-mewt imqazza tiegħek fdejt l-erwieħ ħennejt għalihom u minn dan l-eżilju daħħalthom fil-ħajja ta' dejjem. Tkun imbierek mulej tiegħi Ġesu Kristu li għas-salvazzjoni tagħna ħallejthom jinfdulek ġembek u qalbek blanza u mill-istess ġemb ħriġt demm għażiż u ilma għall-fidwa tagħna. Glorja lilek mulej tiegħi Ġesu Kristu li ridt li ħbiebek iniżlu l-ġisem imbierek tiegħek mis-salib u jqeduh f'dirajn ommok li mnikta biex geżwerek bl-għażel ħalli jidfnuk fil-qabar fejn ħallejt ukoll li xi soldati joqogħdu għassa miegħek. Ġieħ lilek għal dejjem mulej tiegħi Ġesu Kristu li wara 3 ijiem qomt mill-imwiet u rejt lilek innifsek ħaj lil dawk li joġbuk u wara 40 jum quddiem ħafna xhieda tlajt is-sema fejn tajt post ta' ġieħ lil ħbiebek li ħlisthom mit-telfien. Ferħ u tifħir lilek għal dejjem mulej Ġesu Kristu li issawwabt l-Ispirtu Santu fi qlub id-dixxipli u kattart l-imħabba divina tiegħek bla qies fl-ispirtu tagħhom. Tkun imbierek u mfaħħar u glorifikat għal dejjem Sidi Ġesu li qiegħed fuq it-tron tas-saltna tiegħek tas-sema fil-glorja tiegħek ta' Alla li int ħaj fil-ġisem bil-membri qaddisa kollha tiegħek li int ħadd mill-ġisem tal-Verġni u hekk qed tiġi nhar il-ħaq biex tagħmel ħaq mill-bnedmin kollha ħajjin u mejtin, int li mal-Missier u mal-Ispirtu Santu tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Biex wieħed jgħix ħajja faqda qawwija ma' Alla m'għandux bżonn jinfatam mid-dinja. Il-ħafna esperjenzi mistiċi kbar li kellha Santa Briġida mhux biss ma qatawix mid-dinja, imma ġieli kienu huma stess li aktar involvewa fiha bħal fil-każ tal-Papat f'Avignon. L-ammonizzjoni lir-re u l-reġina, il-fondazzjoni tal-ordni, il-ħidma tagħha mal-foqra, il-vjaġġi u l-pellegrinaġġi. Kemm inżommu lilna nfusna fil-preżenza ta' Alla matul il-jum. Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. Mulej Alla tagħna, int ħeġġiġ lil Santa Briġida biex timmedita il-passjoni ta' ibnek u rejta l-ħwejjeġ moħbija tas-sema. Għati lilna għaddejja tiegħek li nifirħu nitennew
bid-dera tal-glorja tiegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.